Matul is-sena li għaddiet, is-Support Line 179 irċieva total ta' 8,900 telefonata għall-għajnuna. Minn dan in-numru kien hemm aktar minn 2,500 li kienu mingħand nies li sempliċiment kellhom bżonn jitkellmu ma' xi ħadd. Dan ġie żvelat mill-Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon fil-Parlament. Minkejja li s-Support Line 179 serva bħala ħajta kenna l-aktar minn 680 persuna li jinsabu weħedhom. Is-servizz kienu wkoll ta' għajnuna għal aktar minn 1,000 persuna li huma għaddejjin minn sfidi li ġib magħha s-saħħa mentali. Problemi li jistgħu saħansitra jwasslu għal tentattiv sabiex wieħed ineħħi ruħu bidejh. Għaldaqstant is-Support Line kien ta' appoġġ l aktar minn 50 telefonata li saru minn persuni li nħakmu minn sija ħażina. Dawn it-tip ta' ħsibijiet jistgħu jiġu kkawżati minħabba diversi ċirkostanzi, fosthom minħabba depressjoni. B'din tal-aħħar waslet sabiex il-ħaddiema tal-Aġenzija laqat 370 telefonata li saru minn nies li fittxew l-għajnuna sabiex jelbu l-ostakoli li ġib magħha din il-kundizzjoni. Tkellimna ma' Svetlana Butiġiċ mis-Support Line 179 illi fissret dwar l-għajnuna li tingħata lil dawn il-persuni li jirrikorru għall-assistenza. Aħna nkunu lesti li nisimgħuhom u jekk ikollhom bżonn iktar għajnuna milli ġast jitkellmu fuq is-Support Line, aħna nkunu nistgħu nirreferuhom lejn l-aġenziji u s-servizzi li huma aktar speċifikati għalihom. Is-Support Line irċieva wkoll aktar minn 360 telefonata mingħand anzjani. One News staqsa lis-Sinjura Butiġiċ dwar l-aktar affarijiet komuni li jissemmew mill-anzjani li jfittxu l-għajnuna tas-Support Line 179. L-anzjani jagħmlu ħafna użu mis-Support Line 179. L-iktar suġġetti li jkellmuna dwarhom huma loneliness. Sfortunatament illum kulħadd biżi bil-ħajja tiegħu u nindunaw li hawn ħafna persuni, mhux anzjani biss, però anke persuni li huma ta' età ftit iżgħar illi nindunaw li hemm problema ta' solitudni. Minkejja il-ħajja hija mimlija sfidi, wieħed qatt m'għandu jaqta' qalbu. Għalhekk huwa importanti li wieħed jirrikorri għall-għajnuna.